dan mhuwiex gvern illi ħajħalli lil min iħamġu. Speċjalment meta min iħamġu għandu biss arma waħda, l-arma tal-gideb. U waħda wara l-oħra il bżieża illi jonfoħ il-kap tal-oppozizjoni jispiċċaw jinfaqawlu f'wiċċu il prim ministru Joseph Muscat stqar dan fil-rabat wara li fatti publikati ġabu fi xejn allegazzjonijiet li Muscat kellu kumpanija fil-Panama. Fatti li urew kif fil kampanja tal-Partit Nazjonalista kienet ibbazata fuq gideb assurdi. Mux biss. laqat kienet laqat tij u laqas qatħat kun tijej imma em iswet fuq l ta' minni. U għalek b'responsabilta' wara għara sena forse naħsiba li l-kap tal-oppozizjoni nejdlu ċarotont Simon Buzuttil, int giddib! Muskat stqari li meta wieħet jibbaza ruħu fuq gidba juri li mandu assolutament ċenċ joffri għal futur tal-pajis. Iżda fakkar kif laħar mill laħar min għandu responsabilità li jmexxi partit manduċi xi saħħal nirjus. għaliex riżultat ta' dan ibat il-pajjiż u ibatu n nis U lil ħabib tiegħi kap tal-Oppożizzjoni giddieb u ħallil tal-verità. Ngħidlu illi xorta li tal-ħbiberija tiegħi tibqem. Għalek, kappella l-kap tal-oppozizjoni biex jiġġielet ġlida politika u mux wahda maħmuġa. Għalek, xinnis iridu relazzjoni diċenti fil-politika. Responsabilta, anki jekki kompli jikdeb fuqi, il-responsabilta tjej bħala prim-ministru, ija li nara li dal-pajis kollu jimxil Mux parte minnu. U għalek li t-taħbiberija tijaj tibqa miftuħa. jek ma jridu xu, ta' madwaru li jridu li t-taħbiberija. Ammetta li dini sfida morali ta' kuraċu t-integrita, Iżdija sfida li se markana bħala pajis u tam il-distinzjoni ċara bejn iż żewġ partiti. ħatti ħorirejt mil-ġdejt l-aħmar u l-blu e li daħħal il ferda għet iħoss l-nis ta' madwar u jiet il-oħ -oh, u l-uniku ċans li għandu li zommum uwa li n għalek muskat li t il-li ridu nisħu dwar il-valuri li kintant t-psaħtu fil partit laburista li jilqa l-min jahsiba differenti u li issa jritjina mal-moviment. U mux bizzajjet li Joseph Muskat jajdilon merħba id-dovertakom! id-dover ta' kull wahda u għiħt minn li l-koll fl li l-dawn il-nis nejdu l-om merħba b'dan il-movement merħba b'dan il-movement